L-isparatura seħħet għal-ħabta ta' s eskwarta filaxija fi triq Giuseppe Lanzon fu t il f ta' garaxijiet li jinsab t sulari l-isfel mill-art. Mal il l-polizija waslet fuq il-post, raġel li kim midrub, informa li l-polizija li xaħat kien sparalu minn ġo karotza. il polizija sabu t-let karotzi li setaw kienu kinu voluti bximot fil-isparatura. Fuħda minnom, karotza ta' tip ħajundaj, kinem zew xirġil, uħed blaħajja u liħor midrub serjament. li l-isptar mater One News u informat li raġel li spara u li għetjajn li l pulizija fl-investigazzjonijiet għandu 40 sena u jiex presidenza li tinsafu il-garaxijiet fejn saret li sparatura fuq lajn stess. Sorsi għalu li l-One News li raġel u għamaruf sew mal pulizija fuq kazi ta' użura u hold-ups. Fuq il-post tal-ħabta ta' 8 ta' filaxija wasal il-Magistrat tal-Assa Neville Kamilleri. Sija wara wasal l-espert ballistiku Morris Kalleja. في الوقت الكاروسة الميتين وصلت الهبطة في فلاشية وضمت أكثر من نفسها فوق البوست